28 pazjent li fl-aħħar ġimgħat sofrew minn attakk ta' apoplesija bdew jingħataw kura speċjalizzata fl-Stroke Rehabilitation Unit, sala ġdida fl-Isptar Kering Grek bilan li jerġgħu jieħdu saħħithom lura. Sala speċjalizzata li stilqa' fiha pazjenti li jkunu sofrew minn apoplesija u wara li ngħataw il-kura fl-Isptar Mater Dei imorru f'din is-sala sabiex jingħataw il-kura tal-fiżjoterapija. Il-kap eżekuttiv ta' Kering Grek Stephen Zammit spjega kif qabel il-pazjenti li jkunu sofrew minn attakk ta' apoplesija wkoll kienu jingħataw il-kura f'Kering Grek, iżda ma kellhomx sala speċjalizzata lihom. Ir-riċerka turi illi meta il-pazjent jinġabar f'sala waħda għal kull patoloġija li jkollu hawnhekk anki għall-istroke għall-apoplesija meta jinġabru flimkien u jingħataw kura ir-riżultati dejjem ikunu aħjar. Dan għaliex il-pazjenti jkunu taħt teams li jkunu trejnjati apposta mela għandek tobba, nurses, terapisti, psychologists, social workers, farmaċisti kollha jaħdmu flimkien bl-iskop tir wieħed fuq l-istroke. B'investiment ta' 270,000 euro, dan huwa wieħed mill-investimenti li qiegħda tagħmel Vitals Global Healthcare fl-Isptar Kering Grek, fejn apparti li ġiet iddiżenjata s-sala l-ġdida, inxtara apparat ġdid li jgħin il-pazjenti jerġgħu jiksbu lura l-indipendenza tagħhom. Vitals Global Healthcare investit ukoll fil-ħaddiema biex ħut mit-terapisti u infermiera li din jaħdmu f'din is-sala intbagħtu għat-taħriġ f'Boston. Wieħed minn dawn il-professjonisti huwa Daniel Goci li jaħdem bħala fiżjoterapista. Ovvjament meta tlejna Boston imbagħad ġejna lura bl-idejat li diġà kellna imma ovvjament kienu idejat aħjar milli kellna wkoll. Żviluppajna da servizz fuq perjodu ta' jisu 10 xhur biex fl-aħħar mill-aħħar wasalna dar istadju issa fejn għandna equipment ġdid, ħafna minnu huwa state of the art. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern fi żjara li għamel f'din is-sala tkellem dwar l-importanza ta' dan l-investiment. F'pajjiżna ta' kull sena jkollna ma' 700 każ ġdid ta' apoplesija, għal daqstant tenna l-impenn tal-Gvern sabiex tejjeb ħajjed dawn il-pazjenti. Għandna numru ta' każijiet, grazzi għall-interventi li bdejna nagħmlu madwar sena u nofs ilu, illi jekk nilħuha kmieni biżżejjed nipprevenu għall-istroke kompletament. Però mbagħad hemm każijiet oħrajn fejn trattament ma jkunx jista' jsir għal diversi raġunijiet, illi kollhom bżonn il-kura intensiva ta' riabilitazzjoni. U f'ħafna każijiet, ħafna mill-funzjonijiet jerġgħu jiġu lura, speċjalment jekk issa b'din il-ward il-ġdida li għandna u bil-professjonisti li għandna, da trattament ikun jista' jsir b'mod intensiv fuq perjodu ta' ġimgħat kull anke ta' xhur.